Insemmilkom natikom merħba l-laqa ta' diskussjoni oħra fis-sensiela din hija raba waħda. Nirringrazzja wkoll lill-onorevoli membri illi qegħdin magħna li aċċettaw minkejja l-futbol, minkejja is-sħana, minkejja kollox qegħdin magħna għal diskussjoni. L-iskop ta' dal-laqat biex nagħtu skop għal-jum huwa illi ħafna drabi aħna għandna idea żbaljata. Forsi bħala lajċin sara. Illi minn għalina illi sem il-lajk fil-knisja huwa propju fil-knisja, bejn l-erba' ħitan tal-knisja fit-tempju. U il-Papa preżenti ma mhux biss anka papiet preċedenti u anka dokumenti tal-knisja mill-Konċilju law jagħmlu insistenza kbira dwar sem il-lajk mhux ġo tempju biss li tlajt inqarben, li tlajt naqra, dawk huma importanti. Imma sem il-lajk nisrani hemm barra, fis-soċjetà, fid-dinja. U naħseb taqblu miegħi waħda mill-iktar punti importanti, postijiet importanti fejn kull nisrani jista' u għandu jagħti s-sem tiegħu huwa żgur bla dubju ta' xejn fil-politika. Is-suġġett tal-lum huwa żgur għall-qalb kulħadd. Għalhekk nixtieq inħalli mill-ewwel il-mikrofon fidej Matteos u Benji illi ħajmexxu mad-diskussjoni wara jkun hemm ħin allokat ukoll għal kummenti min-naħa tagħkom. Skużawna illi bdejna xi ftit tard imma nippruvaw impattuh wara. Għalhekk fidejkom. Mela, is-sera tat-tajba. Nistgħu ngħaddu għall-ewwel domanda. Mela, Benji ħajkwota qabel xejn, skużawni. It-tema hija t-tisħiħ tal-familja inaqqas il-faqar. Nibdew bl-ewwel domanda u fejn Benji ħajkwota mill-Kumitat Permanenti dwar l-affarijiet soċjali. Bad jien ħansaqsikom xi domandi. Bażikament ħansaqsikom x'taħsbu dwar kull paragrafu li ħajra Benji. Benji? Mela, jiena ħanikwota minn rapport li ħareġ dal-istess kumitat f'Marzu tal-2009 minn paġna 17 artiklu 3.2 minn għandu kopja. L-ewwel punt, it-tisħiħ tal-familja huwa intrinsikament marbut mat-tisħiħ tas-soċjetà li tfisser ħidma maħsuba biex tnaqqas il-faqar fil-pajjiż. Lillum f'pajjiżna qed naraw żieda fi problemi soċjali kaġun ta' falliment tal-familji hija xi ħaġa reali. L-ewwel domanda jindirizzata lejk Onorevoli Clyde Bully. Bażikament b'referenza dal kemm ara Benji. X'taħseb fuq dan l-ewwel punt? Grazzi ħafna ta' din l-opportunità li tajtuna biex għal darba oħra niddiskutu ovvjament il-familji u anki l-sfidi u l-opportunitajiet ovvjament li qed joħonqu fid-dinja tal-lum. Il-familja ovvjament tibqa' organizzazzjoni soċjali li għandha tingħata ovvjament importanza kbira u bir-raġun ngħid jien il għaliex hija organizzazzjoni soċjali li toffri trobbija, edukazzjoni, soċjalizzazzjoni, sens ta' appartenenza, ta' identità u anke sens ta' stabilità lill-individwi illi jappartienu lilha. U allura ovvjament anke minn dan illi għadni kif qed ngħid, wieħed jista' żgur mal-ewwel jifhem l-importanza li għandha il-familja u kemm hija parti integrali mill-għejxien tagħna u allura kemm hija importanti wkoll fil-ħajja soċjali tal-bniedem. Ovvjament hemm relazzjonijiet oħrajn ukoll li huma importanti, ma normalment ikunu ta' xejra forsi aktar temporanja, forsi aktar transitorja, forsi anki anqas intensa. U allura il-familja aħna nibqgħu nemmnu li għandha impatt u influenza kbira u allura ovvjament għandha konsegwenzi ovvjament kbar. Ovvjament aħna li ngħidu li l-familja hija l-aktar struttura bażika fl-organizzazzjoni tas-soċjetà, ifisser illi jekk dik l-istruttura tiġi destabilizzata, is-soċjetà b'mod ġenerali ħad tiġi allura mbagħad ovvjament iddestabilizzata. Jekk inniżlu anki
aktar fil-konkret, ovvjament, il-membri tagħha huma dawk illi jkomponu il-soċjetà, ġifieri inti għandek it-tfal li huma bażikament mhux biss il-membri ta' għajnejna biex ngħidu hekk, imma it-tfal huma ir-riġenerazzjoni tal-istess soċjetà, tal-istess komunità, u allura wieħed irid jara wkoll illi anki hemmhekk ikun qed jagħti ċertu sosten, ċertu ħiliet, ċertu valuri illi inti dak il-kapital sewwa illi uman, kapital soċjali inti jgħatrawem ikun kapitali ovvjament ikun jista' jirreġenera liħor. Ovvjament hemm ħafna affarijiet, però ovvjament il-ħin jidher li ma jippermettix, imma jekk aħna nitkellmu fuq faqar u familja, irridu bil-fors nitkellmu fuq work-life balance, irridu bil-fors nitkellmu fuq violenza domestika, irridu nitkellmu fuq il-persuni li hemm, x'tip ta' persuni huma, x'tip ta' relazzjonijiet hemm, u dan kollu li forsi jkollna anke aktar ħin nitkellmu fuq fil-momenti li ġejjin. Grazzi ħafna onorevoli. Issa sa nikkwota t-tieni punt mill-istess rapport u d-domanda sa jindirizzatejhom lill-mistieden li miss. Huma reali wkoll l-effetti ħżiena ta' dawn il-fallimenti fuq it-tfal bla ħtija. Ħafna esperti jirrikonoxxu l-familja bħala kapital soċjali u istituzzjoni li ma tistax tiġi privatizzata għaliex il-familja hija ta' sostenn għal ġid komuni. Onorevoli Martis Portelli, sanfit magħna x'taħseb fuq dan it-tieni punt? Naħseb minn dan it-tieni punt joħorġu 3 punti kardinali. L-ewwel wieħed huwa illi l-familja hija għandha tkun rikonoxxuta bħala kapital soċjali. It-tieni punt huwa illi l-istituzzjoni tal-familja ma tistax tiġi privatizzata u t-tielet punt huwa dwar l-effetti illi jitħallew fuq it-tfal. Issa, jekk nieħdu l-ewwel punt, huwa minnu illi l-familja hija kapital soċjali, jekk tistaqsu li risposta awtomatika tiegħi hija iva. U qed ngħid iva għaliex wara kollox is-soċjetà li ngħixu fiha aħna hija mibnija minn kull wieħed u kull waħda minnha. U il-valuri tagħna, il-mod kif ngħixu, il-mod kif nitalmu inħobbu, il-mod kif nitalmu nirrispettaw il-ħaddieħor, il-mod kif nitalmu ngħixu ma' ħaddieħor, dak kollu kemm hu jibda mill-familja. U għalhekk il-familja hija parti illi tikkontribwixxi ferm meta aħna qegħdin ngħidu il-familja hija kapital soċjali. Jekk imbagħad niġu għat-tieni punt fejn qegħdin ngħidu li l-familja hija istituzzjoni li ma tistax tiġi ipprivatizzata. Ġeneralment nitkellmu dwar il-privatizzazzjoni meta jkollna azienda, meta jkollna entità li nkunu rriduha tiġi iktar effettiva, jkun hemm bżonn ta' cost cutting measures, però fil-familja, meta qed titkellem fuq il-familja, m'għandux ikun hemm capping, m'għandux ikun hemm ammont ta' flus li l-istat se jinvesti u jgħid jiena daqshekk se ninvesti fejn tidħol il-familja. Again għaliex it-tieni punt jorbot mal-ewwel punt fejn aħna qegħdin ngħidu illi il-familja hija l-qofol u l-bażi ta' kollox. Hemm imbagħad it-tielet punt fejn hawnhekk qegħdin nitkellmu dwar l-effett mhux sabiħ illi jitħalla fuq it-tfal. Jiena mmur pass oltre, l-effetti mhumiex daqstant sbieħ, mhux biss ikunu fuq it-tfal, imma anka fuq il-ġenituri nfushom li jkollhom il-familja tagħhom illi tkissret, anka mal-immediate relatives, u allura għandek chain reaction fejn wieħed wara l-ieħor qegħdin jaffettwaw il-xulxin. U allura naħseb u nagħlaq hawnhekk fuq dan il-punt illi rridu nitilqu billi naraw x'inhuwa il-meaning veru tal-familja. Naħseb illum uħud minna jidħlu anka f'relazzjoni b'mod pjuttost leġġer. U forsi ma jifqux u jaħsbu verament x'inhuma r-responsabbiltajiet li se joħorġu minn meta huma jagħmlu l-familja, x'inhuma d-diffikultajiet illi se jiltaqgħu magħhom, u allura meta attwalment jiltaqgħu ma' dawn l-affarijiet ma jkunux kapaċi jikkumbattuhom u jisolvuhom bħalma kieku jisolvu problema oħra li jiltaqgħu magħha fil-ħajja ta' kuljum. Grazzi ħafna onorevoli. Issa sa nkun qed nikkwota t-tielet punt mill-istess rapport. Is-soċjetà tħallas prezz qares kull darba li l-familja titkisser. Ir-riċerka tindika b'mod ċar
li l-ebda terapija ma tista' ġġib lura l-impatt tas-separazzjoni fuq it-tfal. L-effetti ħżiena fuq it-tfal bl-ħtija jinkludu ċans ta' aktar mart u aktar faqar, ta' tfal li ma jirnexxux fl-iskola, kriminalità u aktar vizzi. Onorevoli Dr. Xkembi. Grazzi ħafna. L-għonet nirringrazzjakom tal-istedina. Nasab li ħaġa sabiħa li nkunu għedin niddiskutu dawn it-temi. Jiena naqbel perfettament li l-ebda terapija ma tkun tista terġa' ġġib lura dak li it-tfal jitilfu meta l-familja titkisser. Sfortunatament rridu nirrealizzaw dan qabel ma nibdew nibnu l-familji tagħna. Għax naħseb illi l-ikbar investiment li nistgħu nagħmlu fil-familji nistgħu nagħmluh u hemm bżonn xieraq li nagħmluh qabel ma l-koppji jidħlu għaż-żwieġ u f'dan il-każ anke sagrament ta' żwieġ li għandu allura step iktar minn kwestjoni ta' żwieġ tal-istat biex niftehmu. It-tfal ibatu ħafna l-konsegwenzi tad-deċiżjonijiet tal-ġenituri. Issa meta jkollok familja li ma tista' tagħmel xejn biex terġa' tiġi lura f'daqqa u tibda tgħix ħajja miż-żewġa normali, bil-fors xi kultant ikun hemm bżonn li separazzjoni ssir. Hemm kwestjonijiet gravi, hemm kwestjonijiet ta' violenza domestika, hemm kwestjonijiet ta' violenza ekonomika, jiġifieri li xi kultant ma tantx narawhom bħala violenza però fil-fatt huma. U allura jkollha bżonn issir. Issa, kif l-aħjar issir, hemm bżonn ukoll ta' edukazzjoni kbira. Meta aħna nkunu qegħdin il-qorti nkunu qegħdin nittrattaw ma' familji li qegħdin jitkissru, rridu nagħlmu ħafna lill-ġenituri tagħhom kif jirrelataw ma' xulxin anki minħabba tfal waqt u wara separazzjoni. Għaliex dak li qegħdin jitilfu tfal waqt li jkunu għaddejn il-ġenituri tagħhom minn tifrik ta' żwieġ ma jġibuh żgur qatt. U naħseb illi investejna ħafna f'dal pajjiż f'affarijiet varji, investejna anki u ħadna ħsieb illi min tkissirlu żwieġ issa f'kustjoni tal-istat, investejna wkoll f'liġijiet illi naraw illi nieħdu ħsieb lil min tkissirlu żwieġ b'modi varji, b'annullamenti, separazzjoni, daħal id-divorzju, ma dak huma affarijiet tal-istat. Però ma naħsibx li investejna biżżejjed biex bħala pajjiż qabel ma jiżżewġu n-nies nippreparawhom biżżejjed għaż-żwieġ. U hawnhekk ninżal kappell il-Knisja għaliex l-uniku tip ta' edukazzjoni għat-tħejjija ta' żwieġ li ssir biss mill-Knisja u mill-Istat assolutament ma jsir xejn. Ġifieri min ma jiżżewweġ bil-Knisja imma jiżżewweġ bl-Istat biss u li jiena nemmen li l-problemi xorta ħejġu ma' wiċċu m'għandux preparazzjoni. U naħseb li rridu nitilqu bil-fatt li huwa importanti li mhux biss inżommu l-familja f'daqqa u nippravaw kemm jista' jkun, imma jekk titkisser biex ma ssirx ħsara tfal, rridu nippreparaw lin-nies kif iridu jittrattaw ma' dik il-problema. Grazzi ħafna onorevoli. Issa sa nikkwota ir-raba' punt illi semma. L-Istat jispiċċa jħallas għal din l-instabilità fis-soċjetà. Min riċerka li saret instab li fl-2008 il-Gvern ta' New Zealand ħallas $1 biljun, filwaqt li fl-2006 il-Gvern Ingliż ħallas 20 biljun sterlina sabiex jagħmlu tajjeb għat-tifrik tal-familja, fosthom f'benefiċċji soċjali, saħħa, akkomodazzjoni soċjali, edukazzjoni u xogħol. Issa, Onorevoli Michael Farrugia, bħala l-Ministru responsabbli mill-politika soċjali. Inti taħseb li f'Malta għandna dawn ir-realtajiet li hemm dawn iż-żewġ pajjiżi? Jiena kont immur daqsxejn oltre minn hekk naħseb. Waħda mill-affarijiet li qegħdin nitkellmu huwa il-familja ġenerali. Imma bħalma qalet Debora hemm żewġ problemi partikolari illi fil-fatt qed jiġu issa iktar u iktar identifikati minkejja l-impenn anke li għamlet il-Knisja permezz ta' kana, imma anke nemmen li l-Istat ukoll għandu jagħmel il-parti tiegħu. Għandna problema fejn persuni jidħlu għal sitwazzjoni ta' żwieġ. Imma għandna kwistjoni wkoll ta' parenthood, illi anke għandna koppji li jidħlu fi żwieġ imma għandhom djufija kif attwalment irabbu tfal. U fil-fatt irridu nħarsu leha
firxa usa iktar minn problemi ta' problemi fiħdan il-familji. U ħan estendi issa mux qed nitkellem iktar fuq mara u raġel, eccetera. Imma samku qed nitkellem ukoll ir-relazzjoni ta' ġenituri ma' tfal. U hawnhekk allura se nidħol fuq il-kwistjoni illi niltaqa' magħhom fej għandek ġenituri illi tnejn li huma jieħdu droga. Għandek kwistjoni ta' violenza domestika, għandek telqa ta' tfal, għandek abbandun ta' tfal, għandek abbuż fuq it-tfal. U allura meta aħna niġu biex nestrapolaw il-problemi huma ħafna usa minn problemi biss ta' tkissir ta' żwiġijiet. U jallu jina l-familja ħanku qed ninkorpora magħha it-tfal u il-problemi li anka bħala entitajiet bħal appoġġ illi niltaqgħu magħhom mod regolari, bħal anka ministeru niltaqgħu magħhom mod regolari u allura meta nibdew nitkellmu mbagħad l-effett ta' benefiċċji soċjali. Problema ta' saħħa, edukazzjoni, xogħol. Hawnhekk naraw il-bżonn mbagħad ta' empowerment. Għaliex? Għax it-titlu huwa bażikament il-faqar ukoll. U hemmhekk irridu naraw l-empowerment tal-persuni illi illi qabel jidħlu għażwieġ ikun hemm edukazzjoni sewwa fuq parenthood. It-tieni, kull min jidħol fi problema soċjali, parti mis-settur li qegħdin nippruvaw nittakiljaw huwa kwistjoni ta' parenthood f'dawn is-setturi. Għandi każijiet illi ħarġu mill-vizzju ta' droga imma għandhom problema ta' parenthood u għadhom ma jistawx illi jieħdu lura it-tfal tagħhom fih dan fejn attwalment ħaqhom ikunu tfal. It-tfal nemmejjin m'għandhomx ikunu la f'istituti u laqqas għandhom ikunu għand foster parents u ħadd. Għandhom ikunu fih dan il-familja. Imma qabel tmur hemmhekk tittaċċerta ruħek li l-familja għandha parenthood neċessarju u l-assessment li jkun sar hemmhekk. Fejn jidħol allura mbagħad il-faqar hemm ħafna raġunijiet għaliex hemm problemi ta' familja u allura ħanmur issa nestrapola fuq l-anzjani. Anzjani wkoll li għandhom problemi ta' faqar u jinħolqu problemi fih dan dik il-koppja ukoll alla volja hija waħda anzjana apparti ma nsemmix l-oħrajn ta' eta illi hu miżar. U allura qed ikun hemm l-empowerment biex wieħed jimxi l qudiem apparti l-impenn u l-obbligu tal-Istat illi fil-fatt bħalissa dejjem minn proċess ta' evalwazzjoni ta' diversi benefiċċji tal-pensjonijiet u li nemmnu li għandu jkun hemm pensjoni minima nazzjonali li tkun 60% tal-medja ta' dħul nazzjonali. Riżultat ta' dik id-deċiżjoni li jittamata li ħadtu jieħu perjodu ta' żmien biex issir ħankun qed innaqsu madwar 47,000 persuna li huma anzjana mis-settur tal-faqar. Imma ma nistgħux nifqu hemmhekk. Għandna problema ta' żgħar u hemmhekk għandna problemi illi rridu nittakiljawhom u hija ħafna qusa minn problemi bej koppja illi tkun qiegħda tifforma dik il-familja. Grazie ħafna Onorevoli Ministru. F'punt 5 l-istess rapport jissuġġerixxi li l-Gvern għandu jindika politika nazzjonali favur it-tisħiħ tal-familja li għandu jkollha effett pożittiv fuq soċjetà b'mod ġenerali. Father Joe, x'taħseb minn il-proposta? Hija relevanti taħseb għallum f'Malta? Kif il-koll nafu ħadd minna ma jista' jgħix bla familja, il-bniedem bla familja kważi huwa bniedem bla għeruq, għalhekk għandna bżonn urġenti li kulħadd jara fis-sew l-importanza tal-familja. Mhux biss l-individwi u l-koppji immanka l-istat. U l-istat huwa fi dmir li jħares il-familja li ma jħallix il-familja ħanejdu hekk tfendi għar-rasa, tfendi għar-riħa mal-affett tar-riħiet. L-istat nifhem jiena li għandu joħloq dil-politika nazzjonali li jħares li l-familja bħala unit. Għax faċli nikkonsidraw kif semma l-Ministru pereżempju nies li jieħdu droga, nies li jibatu jinnaf li m'għandhomx parents. Imma irridu nħarsu li l-familja naturali dik magħmula minn raġel u mara u natuha tassew il-priorità li jisħoqilha. Bla ma ninsew mbagħad kif semma id-diffikultajiet l-oħrajn. Jien naħseb illi il-familja tgħinna biex aħna lkoll insibu saqajna fis-soċjetà. Il-familja dik li tillonċjana fil-ħajja ta' kuljum, dik li tillonċjana fl-iskola, fil-kamp tax-xogħol u fis-soċjetà, għalhekk ma nistgħux ngħaddu mingħajr il-familja. U allura nkunu tinnejnu l-familja
aħna mhux biss illi billi nipprovdula ix-xogħol u x'nafjena, imma ngħinu l-familja tassew billi noħolqu dak il-work and family balance meħtieġ li l-familja ssib il-ħin li tikber f'relazzjoni soda bejniethom ir-raġel u l-mara għax hija kwestjoni ta' relationship, li tikber ukoll allura fl-intimità ta' bejniethom, li jagħtu trobbija tajba lil uliedhom u li jsibu allura ħin għal xulxin. Dan huwa l-ikbar investiment li nistgħu nagħtu lis-soċjetà. L-akbar kontribut tal-familja li tista' tagħti l-familja lis-soċjetà hija li mbagħad tipprovdi tfal iffurmati tajjeb, tfal stabbli, b'valuri sodi, b'valuri mibnijin edukattivi, umani u soċjali li jistgħu jkunu mbagħad taġit tas-soċjetà. Dan hu l-ikbar rigal li qegħdin nagħtu l-familja. Għalhekk meta aħna qegħdin ninvestu fil-familja, f'politika nazzjonali tħares il-familja, mhuwiex ħela ta' ħin, mhux ħela ta' riżorsi, imma tinvesti għalissa, għal-għada u għall-pitada. Umbat l-ikbar kontribut li tista' tagħti s-soċjetà l-familja huwa dik li tgħin il-familja li tgħix f'armonija, f'relazzjoni sabiħa, f'relazzjoni komda, fejn il-koppja jħossuhom komdi bejniethom, għax dak huwa l-ikbar mbagħad investiment li jistgħu jagħtu għax kif qegħdin ngħidu, familja b'saħħitha tfisser soċjetà b'saħħitha, persuni b'saħħithom. Huwa slogan antik li kien bdieħ fostna Dun Pawl Camilleri qed hawnhekk magħna, imma li għadu relevanti attwali sal-lum. Familja b'saħħitha tfisser persuni b'saħħithom u soċjetà b'saħħitha. Għalhekk il-familja hija patrimonju tal-umanità. Il-familja hija patrimonju, hija l-akbar ġid komuni li aħna l-koll ingawdu. Illi ma nistgħux ninjorawha. Għalhekk irid ikollna fil-konkret ta' sew politika li tħares ta' sew il-ġid tal-familja bħala unit. Għax b'dan il-unit aħna se nħarsu mbagħad għal ġid ta' wliedna u ta' wlied uliedna. U b'dan il-mod huwa f'dan l-ambjent illi wliedna jistgħu tassew jikbru sanament, psikoloġikament, umanament u fil-valuri kollha meħtieġa. Għax imbagħad jekk ikonna u nġarbu sfortunatament it-tifrik, l-ebda terapija, kif kien qal darba Charles Azzopardi niftakar, l-ebda terapija misa tkun kapaċi mbagħad tfejjaq dik il-weġa fit-tfal u li mbagħad tibqa' tirrikorri ruħha fis-soċjetà wkoll. Għalhekk ejjew tassew aħna li nġbarna f'din il-laqgħa nagħmlu l-almutana, knisja, gvern, stat, kulħadd għal ġid u t-tisħiħ tal-familja. Fader. Issa se nkun qed nikkwota mill-eżortazzjoni apostolika tal-Papa Franġisku intitolata Il-ferħ tal-Vanġelu li f'artiklu 66 tgħid hekk. Il-familja bħal komunitajiet u r-rabtiet soċjali l-oħra kollha għaddejja minn kriżi kulturali qawwija. Fil-każ tal-familja, id-djufija tar-rabtiet issir partikolarment gravi għax hawn għandna ċellula fundamentali tas-soċjetà, il-post fejn italmu ngħixu bid-differenzi ta' bejnietna u nkunu ta' xulxin u fejn il-ġenituri jgħaddu l-fidi lill-ulied. It-tendenza saret li nħarsu lejn iż-żwieġ bħala sempliċi forma ta' gratifikazzjoni affettiva li jista' jinbena bi kwalunkwe mod u jitbiddel skont kif iħossu dak li jkun. Imma l-kontribut indispensabbli ta' żwieġ lis-soċjetà u l-fuq minn livell emottiv u minn ħtiġijiet li jinbidlu tal-koppja. Kif tgħallem il-Knisja, dan ma jitwelidx mis-sentiment ta' mħabba li b'definizzjoni huwa xi ħaġa li tgħaddi, imma mill-profondità tal-impenn li jieħdu l-miżżewġin li jaċċettaw li jidħlu f'komunjoni ta' ħajja sħiħa. Mela, issa ħansaqsi żewġ mistoqsijiet, nixtieq kulħadd iwieġeb, fil-każ issa mhux mill-Onorevoli Marti Sportelli u ngħaddu sa Dr. Xkembri, Fader Mizzi wieġeb l-aħħar. L-ewwel nett, quddiem stqarrija bħal din, nixtieqkom taqsmu ftit magħna x'taħsbu dwar il-mentalità divorzista li bażikament f'Malta l-kunċett ta' żwieġ m'għadux wieħed permanenti. U apparti dik hemm din mistoqsija oħra li nixtieq nisma' ftit minn għandkom kemm taħsbu illi għandna niddefendu il-familja u żwieġ kemm intom bħala il-politiċi tagħna fil-Parlament u Fader Joe Mizzi jirrappreżenta l-Knisja f'Malta. Huwa minnu illi għaw min anka jidħol fir-rabta ta' żwieġ diġà b'mentalità divorzista, però ma naħsibx illi għandna niġġeneralizzaw, naħseb illi baqa' numru kbir ta' nies illi jidħlu għaż-żwieġ bl-intenzjoni illi se jibqgħu miż-żewġin għal ħajjithom kollha. Jiena jilli iktar li jinkwetani huwa iktar il-punt tas-sensazzjonaliżmu. Għaliex qed ngħidlek, qed ngħidlek għaliex ħafna mill-inkwiet illi jinqala along the way ta' koppja li tkun miż-żewġa huwa ġej mis-sensjonaliżmu fih innifsu l-ewwel nett. Nemmen u nħossa u niltaqa' magħhom illi għaw numru konsiderevoli ta' koppji
U ħanajda bl-Inglis, għax bl-Inglis il-frażi hija perfetta. They live beyond their means. U naħseb dik hija waħda mill-affarijiet illi l-iktar illi qiegħda twassal biex tkisser il-familji tagħna. Issa hemm żewġ raġunijiet il għala koppja tista' tgħix beyond its means. Għandek l-ewwel fatt illi koppja A trid tkun bħal koppja B jew aħjar, anka jekk m'għandix il-mezzi finanzjarji biex tagħmilha. Però mbagħad għandek ukoll familji koppji li mhumiex kapaċi jimmaniġġjaw il-flus tagħhom. U allura hemmhekk ukoll ikunu qegħdin jgħixu beyond their means għaliex ma jafux kif għandhom jikkontrollaw dak illi għandhom. U naħseb illi fuq it-tieni punt huwa fejn l-istat jista' ikun iktar effettiv milli kien sissa għaliex hemmhekk jista' anka jsir training aħjar, jingħata training aħjar lin-nies kif jimmaniġġjaw anka il-flus tagħhom. Però nerġa' l-ewwel punt li semmejt fl-ewwel intervent tiegħi illi xorta nħoss illi mhux kulħadd huwa aware tar-responsabbiltà u tad-diffikultà u tas-sagrifiċċji li jġib miegħu żwieġ. Min iż-żwieġ inti tkun qed tgħix ma' persuna barranija. Meta jiġu tfal għandek responsabbiltajiet oħrajn, obbligi oħrajn illi il-verità fil-prattika li jiġri hu illi ħafna drabi biex inti ssalva żwieġ tiegħek trid tiċċaħħad minn affarijiet illi inti tkun imdorrija tagħmel. Issa, jekk inti taċċetta li dik hija parti mir-responsabbiltà li dieħla għalija, dik iċ-ċaħda tagħmilha u tieħu pjaċir li għamilta. Jekk ma tkunx aware illi inti trid tiċċaħħad, meta jkollok tiċċaħħad, jekk tiċċaħħad, awtomatikament minn tista' tkun kontent imbagħad jibdew in-nervi, jibda l-ġlied, etc. etc. Kien hemm it-tieni mistoqsija dwar aħna l-politiċi għandniex niddefendu l-familja żwieġ. Iva, jiena nemmen illi dejjem aħna bħala politiċi għandna niddefendu il-familja u żwieġ għaliex wara kollox iva, il-familja hija il-pedament tas-soċjetà, però rridu nieħdu konsiderazzjonijiet ukoll tar-realtà li nkunu qegħdin ngħixu fiha. Id-dinja qiegħda tinbidel kuljum. U jekk aħna bħala politiċi ma narfux ir-realtajiet illi ibidlu il-mod ta' kif wieħed jaħseb, il-mod ta' kif wieħed jaġixxi, jekk ma nirrikonoxxux illi id-dinja kontinwament qiegħda tinbidel allura kwalunkwe politika li jista' joħroġ biha il-politiku se tkun politika mhux daqshekk tajba. Ovvjament, kif kienet qed tgħid tajjeb Martes il-kuntest tal-familja qiegħed jinbidel, anke għall-familja Maltija jinbidel u jinbidel mod maġġel ħafna. U allura dan iħalli sfidi illi mhumiex żgħar, jiġifieri jekk aħna naraw biss l-aħħar ftit snin filli aħna għall-qas fid-der kellek mod tradizzjonali sewwa ta' kif wieħed ħares lejn il-familja imma mbagħad filli kellek l-introduzzjoni tad-divorzju llum wasal tal-Unjoni Ċivili fejn anki għandek koppji omosessuali li qed jaddattaw. Jiġifieri lilin anki minn value judgment tal-affarijiet, imma żgur da waħdu jindikalek li għaddejja ukoll bidla radikali u maġla ħafna li żgur allura se jkollha anki l-impatt propjament anki għaliex hija intensa, profonda u maġla. U allura wieħed bil-fors irrid iħares lejn l-istrutturi u l-mod ta' kif aħna nagħtu appoġġ lill-familja il-għaliex ovvjament jekk ma nagħmlux dan inkunu probabbilment qegħdin aħna anki naġlu iktar ċerti bidliet. Jiena ngħid mhux biss għandek tagħti sosten imma il-politika bil-mod tagħha għandha wkoll tipprova lanqas tagħti direzzjoni lil bidliet illi iridu isiru. Ovvjament meta nitkellmu b'dan il-mod, però wieħed irid jieħu anki konsiderazzjoni ta' forum ġodda ta' familja illi twildu anki matul is-snin u li huma anki realtà fil-ħajja tagħna llum. Ġifieri importanti li nifhmu l-familja wkoll mhijiex kwestjoni biss illum ta'
ta' forma ta' koppji adulti ta' aħwa ta' ġenituri turrit imma ukoll l-element importanti tal-relazzjonijiet illi jżommu dik ukoll il-forma flimkien. Allura l-kwalità tar-relazzjonijiet hija xi ħaġa importantissima illi wieħed jistudja relazzjonijiet li huma mibnija anki fuq valuri bħall-imħabba, bħall-impenn, bħall-ugwaljanza u l-kuntentizza finalment, għax dak huwa dak li jkun qiegħed ifittex il-bniedem. Mbagħad aħna fi żwieġ tiegħu, aħna bħala politiċi ovvjament irdu naraw kif niffaċilitaw dawk l-aspirazzjonijiet tal-familji tagħna. Issa jekk wieħed se jitkellem fuq id-djufija tar-rabtiet u allura anki il-mentalità divorzista wieħed ovvjament jifhem li din hija sfida prinċipali illi qiegħda taffaċċja mhux biss il-familja ma anki s-soċjetà Maltija. Il għaliex anki l-mentalità ta' djufija biex ngħidlek frabta hija wkoll naħseb jiena simptomatika ta' soċjetà illi warbet f'ħafna kuntesti oħra wkoll il-permanenza u abbraċċat aktar metodi biex ngħidu hekk aktar disposable. Però min-naħa l-oħra kif kienet qed tajt ukoll Martis ma jistax ikun illi aħna ngħidu li kull żwieġ jew maġġoranza ta' żwieġ qegħdin jitkissru propju b'kapriċċ jew bil-fors minħabba din il-mentalità, jew bil-fors il-għaliex dak li jkun ma daħalx bl-impenn. Naħseb li tkun hemm ftit iktar studju profond dwar dan. Inti saqsejt it-tieni domanda tal-kuraġġ, m'għandux fiha. Għandhom kuraġġ il-politiċi jiddefendu, kapaċi jiddefendu il-familja. Jiena ngħid iva, naħseb li kulħadd tkellem kif ħass illi għandu jitkellem anki meta kien hemm konsekwenzi tal-li wieħed tkellem, anki meta wieħed ma kienx popolari xorta waħda. Kien hemm min qiegħed jitkellem sa wieħed jista' jgħid li stajna tkellimna iktar, wieħed jgħid li stajna għamilna iktar. Imma meta tkun politiku, anki jekk hu politiku illi jemmen u jagħti valur lill-familja tradizzjonali, nukleari, kif nifhmu aħna, wieħed irid jifhem ukoll li politiku għall-anqas fil-kuntest tagħna jgħix f'demokrazija liberal democracy biex niftehmu li id-demokrazija element importantissimu. U allura dak il-politiku jkun jemmen ukoll li komunità għandha dritt li tirregola lilha nfisha. U allura l-ikbar arma li jista' juża hija aktar il-persważjoni milli l-impożizzjoni jekk irridu naslu. U allura f'dan is-sens naħseb li iva għandna nitkellmu aktar u mhux inqas għaliex inkella żgur ma nista' nipperswadu. L-iktar ħaġa faċli fil-ħajja hija li kollok sitwazzjoni utopika fejn kollox huwa perfett u kollox jimxi fuq ir-rubini. Ir-realtà hija waħda differenti u allura bħala politiċi nemmen irridu niffaċċjaw ir-realtà iktar minn dak illi huwa il-perfezzjoni. Perfezzjoni tipprova tersaq għaliha, ma l-mistoqsija tiegħi li toħroġ ħafna drabi huwa min hu perfett. U fir-realtà illi wieħed ikun qiegħed jgħix, allura jeżistu diversi problemi li jistgħu jinqalgħu. Issa apparti illi meta konna qegħdin nitkellmu fil-kumitat soċjali mhux issa imma meta kont qabel u għamet il-kwistjoni ta' familja, waħda mill-mistoqsijiet li għamet kienet fuq ix qegħdin nitkellmu. U naħseb minn hemmhekk irridu nibdew. Jekk il-familja hija sempliċement dik tradizzjonali jew inkella dik realistika. U jiena nemmen li bħala politiku irid inħares bil-fors. U jekk nipprova naħrab minna naħseb inkun mhux qed inkun politiku ġenwin u mhux politiku tajjeb. Li naħrab x'inhija r-realtà. Naspira li jkun hemm il-perfezzjoni, imma r-realtà hi dik li hi. U allura qegħdin nibdew nitkellmu fuq dak li attwalment qed nitkellem fuq l-ewwel. Il-parenthood propja li jrid ikun hemm. Jiena personali separat u divorzjat. It-tfal tiegħi inħobbhom, nirrispetthom, intihom l-ispazju kollu, nismhom daqsħuti u qisni wieħed minnhom jekk mhux kultant nagħmel affarijiet li nkun għar minnhom meta nkunu flimkien. Imma fir-realtà l-iktar ħaġa importanti li minkejja illi il-familja
tista' tasal fi stadju illi dik tradizzjonali li titfarrak, l-importanti huwa dak li dejjem jien naċċenna fuqu. L-interess tat-tfal. U ħafna drabi l-koppji meta jqalaw il-problemi jinsew x'inhuma jinsew l-tfal. U jien nemmen illi wieħed għandu jagħti l-attenzjoni kollha iż-żewġ naħat, il-mara u r-raġel. Alla volja m'għandhomx jgħixu flimkien, imma għandhom ikunu flimkien meta t-tfal għandhom bżonn għajnuna. Iridu jkunu flimkien biex jittrattaw problemi li jistgħu jinqalgħu. Iridu jkunu jagħtu l-attenzjoni it-tnejn li huma alla volja forsi kultant separatament illi jagħtu l-ispazju lit-tfal tagħhom, jisimgħuhom, jgħinuhom u fejn ikun hemm anke ċertu problemi għaliex le jittakiljaw il-problema flimkien billi jaħdmu flimkien għal dak l-interess. Bħala politiku fil-Parlament għandna wkoll Kumitat Soċjali li jiena kont għal snin twal fuqu fejn diskutejna allura diversi problemi soċjali u diversi problemi ta' familji differenti ġewwa pajjiżna, imma wkoll kien hemm l-impenn u ddaħħal ftit tal-sentej tlieta ilu kumitat permanenti ieħor fuq il-familja. Fejn kun inizjattivi li sa tkun qed tittieħed tersa quddiem dan il-kumitat illi mhux biss jevalwa l-problemi, imma fejn ikun hemm bżonn jagħmel evalwazzjoni wkoll tal-liġijiet u l-effett tagħhom fuq il-familja in ġenerali. U dan huwa il-mod kif wieħed irid jaħdem bħala politiku illi jkollu il-pols fuq is-sitwazzjoni imma fl-istess ħin ikun mhux biss realistiku imma ikun ukoll pragmatiku għax kull ċirkostanza waħda mhijiex bħall-oħra u kull problema li jkun hemm waħda mhijiex bħall-oħra u allura tittoħodhom fuq kull ħaġa fuq kull sitwazzjoni għaliha. Li nista' ngħid huwa għandna problemi familji li jgħaddew minn problema u kellhom problemi fihom, kien hemm daw il-problemi li kellhom suċċessi fihom. L-istess ħaġa, sfortunatament, nista' ngħid anke dak li ngħidulhom li huma stabbli. Fej kellna problemi hemmhekk. Imma huwa realtà illi meta jkun hemm single mothers illi speċjalment ma jkollhomx dak l-empowerment illi jersqu l-qudiem u jidħlu wkoll fid-dinja tax-xogħol imma jiddependu biss fuq benefit trap u jiddependu biss fuq il-benefiċċji, allura hemmhekk għandna mentalità li dal-gvern qed jipprova jagħmel l-almu biex jipprova jkissera din l-idea ta' benefit trap għax nemnu illi numru ta' sitwazzjonijiet ta' faqar f'pajjiżna nistgħu mmexxuhom il-qudiem billi neliminaw kemm jista' jkun kemm huwa possibbli fis-sitwazzjonijiet aċċettabbli il-kwissjoni ta' benefit trap. Grazie. Jien naħseb hija daqsxejn ta' sfortuna illi għal żmien twil ħsibna illi m'għandniex f'pajjiżna f'ċertu instances mentalità divorzista sempliċement għax ma kellniex divorzju. Meta inti tidħol għaż-żwieġ u ma tkunx daqshekk preparat illi tilqa għal ċertu problemi u allura l-impenn tiegħek ikun shallow, ikun b'mod superfiċjali, sfortunatament dik hija mentalità divorzista u kellna bħala anke qabel ma kellna d-divorzju. Mentalità divorzista ma tfissirx biss illi inti żwieġ tiegħek tfarrak u spiċċa f'divorzju. Xejn minn da. U naħseb illi il-fatt illi kellna din is-sitwazzjoni u injorajnija għal snin twal waslitna biex illum jien inħoss li naħdem fil-kamp tal-familja li għandna ftit ta' problema bil-familji tagħna. Il-perċentwal mhuwiex allarmanti, meta inti tqis il-perċentwal sħiħ, però meta inti tieħu cohort, jiġifieri meta inti tajt, min għandu minn 18 sa 30 u min għandu minn 30 sa 45 u ma toħodhomx kollha f'daqqa, in-nies li huma iktar żgħażagħ iktar qed jitfarrak iż-żwieġ tagħhom f'malajr. U allura naħseb illi hemmhekk meta inti tara cohorts għandna ftit ta' problema. Inħossu koll li jekk inti tidħol b'mod laxk għaż-żwieġ u mhux qed nirreferi biss għaż-żwieġ tal-Knisja, għaż-żwieġ sagrament, imma anke għaż-żwieġ bl-istat, dak jista' jirrendi f'ċertu instances li inti dak iż-żwieġ ikun null. Ġifieri rridu noqdu ftit attenti biex aħna meta nidħlu għal dal-impenn
nidħlu għal żwieġ li hu verament żwieġ, mhux nidħlu għal żwieġ li jispiċċa fil-verità meta tħares lih ikun tant frivolu illi ma jkun żwieġ assolutament xejn. Jien inħoss għax naf illi naħseb għandna problema ta' ħin. U qiegħda l-aħħar waħda, allura tikber il-problema tiegħi. Ħan nirrispondi l-aħħar parti tal-mistoqsija wkoll. Jekk aħna għandniex niddefendu lill-familja u żwieġ. Iva, jien inħoss li bħala politiku għandna dejjem namlu l-impenn u l-almu kollu tagħna biex niddefendu l-familja u żwieġ. Għaliex? Anki fiż-żwieġ tal-istat huwa risaput anki minn studji illi familja illi tkun miż-żewġa għad differenza ta' min ikun pereżempju qed jikkoabita, dik il-familja hija aktar stabbli, hija iktar soda. U allura bħala stat, rispettivament mill-Knisja għalkemm hawnhekk qegħdin f'istituzzjoni, però bħala stat ukoll importanti li niddefendu l-familja u ż-żwieġ within the family. Issa mbagħad forsi l-Knisja u l-Istat maħniex qegħdin naqblu eżattament fid-definizzjoni ta' familja. Però li jom bżonn li aħna niddefenduha, naħseb illi huwa x-xogħol ta' kull politiku għall-istabilità tal-Istat. Grazzi. Iva, jena naħseb fuq l-ewwel punt, l-ewwel parti ta' domanda hija illi għandna responsabilità bħala Knisja u soċjetà illi nedukaw il-koppji li jaslu għal deċiżjoni matura, deċiżjoni għaqlija. Din l-ixxu tas sentimentalizmu li xi kultant imexxina, kultant jikmandana, hija realtà wkoll. Imma jnaħseb jien jekk nifhmu tajjeb xiġifieri commitment, dedikazzjoni, impenn, qotja sħiħa, wieħed jasal biex jgħid isma' jiena allura qed ningħata kompletament. Ħanidħol dan iż-żwieġ bruħi u ġismi. U jekk ikun hemm kollaborazzjoni tajba minn ġiex naħiet għaqal u deċiżjoni soda, jiena naħseb illi il-problemi tal-koppja jistgħu blajnuna anke ta' counselors u esperti jistgħu jiġu superati u mirbuħa. Illi b'xi mod nistgħu insalvawhom iż-żwieġ. Naħseb illi bħala stat iridu bħala Knisja nkomplu ninvestu iżjed anke fl-għajnuna, support, terapija illi żgur satejn. Jiena konvinti li il-counseling jgħin mhux itellef. Allura f'dan il-mod anke aħna nistgħu ngħinu l-koppji jaħdmu iżjed fuq din ir-relazzjoni ta' bejniethom. Qabel il-parenthood inħoss jiena illi għandna naħdmu iżjed fuq relationship skills. Kif sa ngħixu l-ħajja ta' bejnietna, kif sa ngħixu dik il-kelma li l-koppja ta' fuq l-artan. Rigward it-tieni parti tad-domanda, iva naħseb ukoll li bħala soċjetà, Knisja, Stat u kulħadd aħna hawnhekk irridu naħdmu verament għall familja għal dak iż-żwieġ naturali. Ovvjament il-Knisja temmen li l-żwieġ il-familja tibda miż-żwieġ. Meta għandek il-kelma. Fuq il-kelma qed marbut iż-żwieġ, fuq il-konsens. U dak huwa l-point of departure tal-ħajja tal-familja. Fejn għandek raġel u mara qegħdin jagħtu kelma ta' ħajjithom għal xulxin. U allura, anke kif semmit il-kelma ta' qabli, b'dan il-mod is-soċjetà tkun qiegħda tibbenifika. Mhux biss qegħdin igawdu l-koppja f'relazzjoni stabbli u wliedhom, imma anke s-soċjetà nfisha qiegħda tgawdi mir-relazzjoni stabbli tal-koppja. U għalhekk naħseb jiena waqt li nagħtu każ id-diffikultajiet, il-problemi li jeżistu fis-soċjetà għax l-istat irid jieħu ħsieb kull persuna ma jista' jinjora l-ħadd, imma fl-istess ħin dak li huwa valur prezzjuż, dak li huwa valur nobli u għażiż għalina u li nafu li se jħalli l-frott għandna nagħtuh tassew priorità, support u għajnuna meħtieġa mhux b'xi diskriminazzjoni, imma għandna nagħtuh dal-valur għax nafu li dan huwa taġid kbir għall-umanità u għas-soċjetà kollha. Grazzi. Issa ngħaddu għat-tielet mistoqsija jien ħani kwota mill-Littra Pastorali tal-Isfijiet qabel l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. U l-Isfijiet jikkwotaw hekk, jiktbu hekk. Mela, aħna nemmnu li l-progress veru tal-bniedem u tas-soċjetà ikun assigurat jekk ikunu mħarsa il-prinċipji fundamentali li ma nistgħux nilagħbu magħhom fosthom id-dritt tal-ħajja umana li għandha tiġi mħarsa sa mill-mument tat-tnissil sa dak tal-mewt naturali u it-tisħiħ tal-familja naturali mibnija fuq iż-żwieġ bejn raġel u mara. Mela, fid-dinja li qed ngħixu llum jidher li hemm ċerta diskrepanza forsi bej dak li qalu l-isqifijiet kif għadu kemm ikkwota tiegħu u dak li forsi n-nies hemm barra jixtiequ jew jaħsbu li huma affarijiet importanti. Huwa minnu li bħala politiċi hemm ċerta pressjonijiet fuqkom biex meta taslu biex tilleġislaw, forsi jkollkom tmorru anki lilin minn dak li temnu intom fuq dawn il-materji li ddiskutejna?
Għara pressjonijiet fuq il-politiċi se jkun hemm dejjem fuq kwalunkwa issue li tkun qiegħda tiġi diskussa li inti ovvjament dejjem se jkollok naħa ta' munita u naħa ta' munita oħra. Ġifieri il-pressure dejjem hemmhekk se tkun. Issa sta għalina il-politiċi illi niddiskutu u naraw x'inhu l-aħjar għal ġid tas-soċjetà sħiħa. Qegħdin nitkellmu fuq il-punt tal-familja naturali. Jiena nerġa' ngħid, nemmen illi il-familja naturali għandha dejjem tiġi promoted. Però ma jfissirx illi ninjoraw il-dawk illi ma jaqgħux fil-kategorija tal-familja naturali. Riċenti mill-Parlament għaddit il-liġi tal-Unjoni Ċivili. Illum hija liġi qiegħda hemmhekk u aħna bħala membri fil-politika rridu wkoll nosservaw dik il-liġi. U jiena ġejja qatt naħseb ftit u se nagħmel analoġija żgħira. Forsi il-fatt tal-Unjoni Ċivili illum għadha mhijiex aċċettata minn kulħadd. Però jekk immorru lura numru ta' snin meta kellna is-single parents. Single parents, l-ewwel single parents li kellna fil-bidu kellhom u għaddew minn affarijiet ferm differenti mill-li qegħdin jgħaddu minnhom illum. Illum is-soċjetà qiegħda taċċetthom. Ma jfissirx illi qegħdin nippromovu li inti għandek tkun single parent, però jekk inti single parent, l-istat ukoll ma jistax jabbandunak. U allura nerġa' dak li għad fil-bidu illi aħna għandna l-obbligu illi ngħinu lil min ukoll li kun se jidħol fir-rabta ta' żwieġ biex jifhem x'inhi r-responsabbilta ta' żwieġ, ir-responsabbiltajiet, l-obbligi u d-diffikultajiet. Pressjonijiet ovvjament, sakemm huma pressjonijiet leġittimi huma parti wkoll mill-isfera demokratika. Ġifieri ħafna issues kulħadd jagħmel barra forsi iktar, ma insomma hawnhekk serna ħafna wkoll, jitwildu ħafna lobbies, il-lobbying huwa parti essenzjali mill-politika, mbagħad ovvjament sta l-politiku biex jieħu dik il-linja u sta aktar minn hekk għall-elettorat tal-votant li jivvota skont dak li hemm li hu tajjeb skont il-valuri li hu tiegħu. Naqqat ftit ma' Martis, ftit ma' dak li qal Michael qabel. Di mhix dinja perfetta u realtajiet illi qegħdin hawn. Però minna ħal oħra fl-opinjoni tiegħi ma jfissirx illi ma tistax ma tippromovix ideal. Sewa, ġifieri l-ideal mhux kwestjoni biss li xta xi ħaġa li jkun f'bozza, ideal huwa xi ħaġa li inti you look forward to li tajt li jien ħanipprova nilħaqhem. Mhux neċessarjament jirnexxielek illi tilħaqhem, imma ideali li tkun hemm, ġifieri għall ħares taqta l-ideali mill-politika għaliex naħseb li tiġi politika bla sustanza. Ġifieri jiena ngħid id-dinja mhix perfetta, l-ideal rrid niġru warajh, u l-prinċipju aħjar in-nuqqas ta' prinċipju u dak il-mentalità ta' anything goes ta' kollox jgħaddi naħseb illi m'għandux ikun dak illi jigwidana u jisgwidana, ġifieri kif kienet qed tajt Martes. Single motherhood hija realtà u jkun żball jekk inti ma taċċettax li hawn din ir-realtà, speċjalment jekk inti tkun politiku. Imma għandek tippromovi dan bħala ideal, bħala stil ta' ħajja, iva jew le. Dan huwa l-punt kollu. Jiena naħseb illi inti m'għandekx tippromovi dik l-istil ta' ħajja anki b'mod politiku. Għad-domandi l-oħra, ovvjament id-dritt tal-ħajja, żgur li nemmnu fuq id-dritt tal-ħajja, żgur li nemmnu fuq valuri oħrajn. Imma rrid nirrepeti illi din hija wkoll soċjetà demokratika illi ma tintisitx biss mill-politiċi, tintisex ukoll mis-soċjetà mod in ġenerali. Li wkoll anke l-Knisja hija parti minnha. Soċjetà demokratika, f'sistema demokratika, il-vuċi trid tinstema aktar u mhux anqas. Kultant meta tinstema tas-soċjetà ċivili aktar, normalment tkun iktar effettiva f'dawn iż-żminijiet minn tal-politika li qed ngħixu wkoll era apolitika biex inkun qed ngħid kollox. Jiena waqt li kont qegħdin taqraw din is-silta ħares li Father Joe u għatlu kelli problema. Għax kellna id-dritt tal-ħajja umana li għandha tiġi mħarsa sa mill-mewt, mill-mument ta' tnissil, sa dak tal-mument tal-mewt naturali. U kelli problema fuq il-mewt naturali. Għax mewt tista' tkun kemm naturali, kemm disgrazzja u kemm
b'sitwazzjonijiet oħrajn illi fil-fatt jistgħu jiġu. Imma apparti dan il-kumment li għaddejt. Fil-fatt jiena bħala politiku marbut anka minn konferenza ġenerali li hija ola saħansitra mit-tmexxija kollha ta' partit. U hemmhekk kien hemm deċiżjoni ċara kontra l-abort. U allura jiena flimkien ma' sħabi kollha fuq it-tim tiegħi marbutin anka bil-deċiżjoni ta' konferenza ġenerali illi bħala partit fl-ebda ħin u fl-ebda moment ma nistgħu nippromovu il-kunċett tal-abort ġewwa pajjiżna. Il-kwistjoni ta' tisħiħ ta' familja naturali mibnija fuq iż-żwieġ bejn raġel u mara. U hawnhekk forsi jkun hawn daqsxejn ta' differenzi. Jiena nirrispetta il-mod kif il-Knisja tħares lejn familja naturali. Imma min-naħa l-oħra bħala politiku bil-fors irrid inħares lejn sitwazzjonijiet kollha differenti u rrid nilleġisla għal skop tal-sitwazzjonijiet kollha differenti. Jiena ħammur passi ieħor iktar quddiem iktar forsi milli saqsejtuna. Naħseb għandna nagħmlu evalwazzjoni fis-sitwazzjoni li qegħdin naraw pajjiżna kif qed jiżviluppaw il-problemi. U l-mistoqsija tiegħi naħseb għandha tkun il-preparamenti għaż-żwieġ huma up to il-livelli tal-lum il-ġurnata kif tħares lejn is-soċjetà. Hemm bżonn li nagħmlu revisiting tal-preparazzjoni li għandna, qed inkunu boring, qed inkunu naraw illi l-affarijiet qed jiżviluppaw u l-approach tagħna qed tiżviluppa skont kif qed jiżviluppaw iż-żminijiet, u mbagħad hawnhekk naħseb il-punt tal-politiċi. Il-punt tal-politiku huwa illi s-sitwazzjoni ta' madwarna qegħdin nevalwawha biżżejjed biex nilqgħu għal problemi li jistgħu jinqalgħu, qegħdin naraw għaliex qed jinqalgħu il-problemi biex eventwalment ikonna dik li ngħidula fis-settur tas-saħħin tabib. Nitkellmu fuq il-prevenzjoni. U nibdew nitkellmu fuq il-prevenzjoni ħalli kemm jista' jkun innaqsu il-problemi fiħdan il-familji tagħna u l-sitwazzjoni tista' tiġi mtejba, u naħseb huma żewġ challenges li t-tnej li aħna attwalment irridu nitkellmu kemm bħala stat, kemm bħala knisja jekk verament nemnu fil-familja li tkun iktar b'saħħitha. Grazzi. Din domanda diffiċilissima biex tirrispondija f'4 minuti u 5 minuti, għax tant għandha partijiet fiha li jimmeritaw ħin twil ta' diskussjoni, barra ħa nipprova. Jiena nemmen ħafna fil-dritt tal-ħajja umana mit-tnissil. Jista' jkun hemm nies li għandhom idea differenti, imma ovvjament jiena tiegħi irrid ngħid u naħseb illi hija xi ħaġa li nerġa' ngħid irrispettivament mill-Knisja għalkemm b'rispett kbir lejn il-Knisja, anki jekk biss tkun temmen fiha bħala membru ta' komunità, membru tal-Istat u temmen fid-drittijiet umani bażiċi fundamentali, nemmen li wkoll għandek tasal għall-istess konklużjoni. Inti għandek dritt fundamentali għal-ħajja. U dritt fundamentali għal-ħajja qed nitkellmu allura li hemm ħajja umana indipendenti mill-ħajja tal-om. U dik inħoss li dejjem għandha tiġi indukrata sa mit-tnissil. Issa min jgħidlek mhux mit-tnissil jew meta eżattament, imma eżattament huma naqraw affarijiet diffiċli biex tirrispondihom f'qasir żmien. U jiena naħseb u nemmen illi hemm raġunijiet validissimi għalfejn mit-tnissil, anki loġiċi, imma forsi pleasure zettu kam. Il-mistoqsija però wkoll tajt sa dak tal-mewt naturali. U dak tal-mewt naturali allura qed nitkellmu wkoll li għandha teskludi l-eutanasja, ma mhux biss l-eutanasja. Għax għandek assisted suicide illi huwa wkoll mhuwiex mewt naturali u tnejn mhumiex l-istess. Jiġifieri naħseb illi hemm lok kbir ta' diskussjoni f'dawn affarijiet. Però wieħed irid jagħmel distinzjoni jekk inti b'dak li tkun qed tagħmel, u issa qed nitkellem limitatament għall-istat bħala politiku. Jekk dak li tkun qed tagħmel taffettwax ħajja ta' persuna oħra bħalmi fl-abort jew le. Naħseb irridu nagħmlu distinzjoni bejn it-tnejn. Ma jfissirx li naqbel
ma either one of the two other options. Rigward it-tisħiħ tal-familja naturali mibnija fuq iż-żwieġ bej raġel u mara, jiena inħoss li għandu jkun hemm tisħiħ tal-familja naturali mibnija fuq żwieġ bej raġel u mara, però nixtieq li ngħid infisser. Tisħiħ ta' din il-familja naturali ma jfissirx eliminazzjoni ta' forom ta' familji oħrajn. Li jiena nemmen li għandna nsaħħuha, però ma nemmenx li familja naturali tissaħħaħ jekk ikun hemm familja ta' nies omosessuali illi ngħidulhom le tagħkom ma tistax issir, għaliex billi ngħidulhom iva jew le m'iniex ħansaħħaħ jew innaqqas mit-tisħiħ tal-familja naturali. Però nemmen illi biex insaħħu il-familja naturali irrid ikollna ħafna impenn ikbar milli għandna, ħafna ikbar bħala stat biex din il-familja nalmuha kif tgħix il-ħajja u kif tiffaċċja id-diffikultajiet. Għax maħniex qed nagħmlu biżejjed. U ilna ma nagħmlux biżejjed u nħossa. La nagħmlu biżejjed qabel ma jiżżewġu u lanqas nagħmlu biżejjed waqt iż-żwieġ. Għax malli jkun hemm problema għandna nies xi kultant u nagħlaq biha. Xi kultant l-aktar affarijiet sempliċi. Jiena jiġu għandi nies li l-familja tkun xi kultant qiegħda titkisser. U l-ewwel ħaġa li nipprova nagħmel nara dik il-familja nistgħux inżommuha f'daqqa. Nibagħthom għal counseling għal family therapy. Għandna nies ma jistgħux jaħallsu għalih. Issa, jekk imorru fil-istat biex inti tik psychologist, xi kultant hemm lista listun. Mela rridu li jekk din intuha priorità, rridu nsaħħu dak is-servizz. Jiġifieri huma affarijiet xi kultant sempliċi ma jekk inti ma teffordjahiex, ma teffordjahiex. Jiġifieri rridu ikollna impenn ikbar lejn il-familja naturali. Naħseb jiena l-iskop ta' daw il-laqat huwa preċiżament li naħolqu dat tip ta' dialogu, knisja, soċjetà, gvern, l-oppożizzjoni, kulħadd flimkien, kif se nagħmlu dan l-impenn ikbar. Waħda mill-proposti darba kienet tagħna kienet li jiddaħħal pereżempju tip ta' family studies anke fil-kurrikulum tal-PSD fl-iskejjel tagħna. Il-Family Impact Assessment Unit li jevalwa kull liġi li ssir f'Malta kif se taffettwa l-familja. B'dan il-mod aħna nkunu konkretament qegħdin impoġġu priorità lil din il-familja. Mod ieħor huwa pereżempju il-Ministru Farrugia semma fuq il-korsijiet ta' tħejjija, il-korsijiet ta' Kana. Dal-aħħar il-Moviment ta' Kana irreveda totalment il-korsijiet ta' Kana u ġibnihom mhux biss b'mod ta' ġurnata dinja tal-lum, bluzu ta' PowerPoints, bluzu anke ta' DVDs u riċerka fuq l-internet, imma anke b'materjal ta' sew updated li jwieġeb kemm jista' jkun dejjem id-domandi li joħorġu bihom iż-żgħażagħ l-arajjes tal-lum. Naqbel ħafna wkoll ma l-issue ta' prevention. U l-iskop tagħna huwa hawnhekk naħseb jiena llejla jekk aħna kulħadd jaħseb kif nistgħu aħna nipprevenu t-tifrik tal-familji tagħna. Kif nistgħu naħseb l-aħjar mod huwa ejja nkomplu ninvestu f'relazzjonijiet sodi, relazzjonijiet stabbli, relazzjonijiet tajbin. L-NGOs, il-Knisja, l-Istat, jekk niġbdu ħabel wieħed, nistgħu nagħmlu ħafna effett. Anke s-sem tal-NGOs u s-sem tal-Knisja huwa sem kontribut kbir li ma nistgħux ninjorawh. U allura bis-sem ta' kulħadd b'daqsxejn ħsieb flimkien il-koll qegħdin naqblu l-familja l-koll għażiż għalina. Kollha l-kellim hawnhekk fuq dal-panel rajna kemm il-familja għażiża għalina. U allura naħseb issa jmiss il-pass li jmiss illi flimkien noħorġu b'soluzzjonijiet konkreti u naħdmu żjed jitfid flimkien għal ġid tas-sew tas-soċjetà u tal-familja. Grazzi. Grazzi ħafna lil kellima kollha. Issa se ngħaddu għat-tieni parti tas-serata fejn membri tal-udjenza se nagħtuhom ċans jgħaddu ftit kummenti tagħhom jew domandi fuq dak li qed niddiskutu. Issa once li intom tgħaddu l-kummenti tagħkom, nieħduhom wara xulxin jirrispondu il-panel u nagħlqu hemmhekk, jirrispondu fl-aħħar. Issa importanti ħafna li min jgħaddi kumment jew domanda tkunu verament fil-qosor, straight to the point, li tridu tajdu għajduh mill-ewwel mingħajr introduzzjoni. Qed ngħidilkom hekk għax dan suġġett li kulħadd jista' jgħid ħafna dwaru. Ftit sekondi ġifieri għax ikonna nwaqfukom hemmhekk. Domanda? Mhux domanda. Jiena qabel ma nitkellmu fuq tisjieħ tal-familja, għax familja għaw modell, nitkellem fuq it-tisjieħ tar-relazzjonijiet u naħseb li l-Istat għandu ħafna xogħol xi jagħmel. Kieku kelli nistaqsi hawn u barra jekk relazzjoni permanenti mhux fi żwieġ biss, anke niddivorzja raġa żewweġ jew jikkoabitaw, jekk taqbilx lil kulħadd l-individwu, l-koppja, l-soċjetà, perswas li kulħadd jgħid li iva, ġifieri ħarġet.
Imma sadattant kollox jindika li s-soċjetà Maltija, inkluż il-gvernijiet, nasab anke il-partiti, huma ekwidistanti minn kull sitwazzjoni. Għaw is-sitwazzjonijiet ħallhom jgħixu. L-awtorità ċivili la tista' u lanqas għandha tobbliga liċ-ċittadini x'relazzjoni jkollhom u kemm għandha ddum. Imma jekk hu veru għattu intom ukoll li relazzjonijiet permanenti mill-aspetti kollha, saħħa, finanzi, xogħol, edukazzjoni, kriminalità, eċetera, jagħtu l-ikbar benefiċċji lill-istat, allura jkun bluha li ma tiffavorjhomx almenu indirettament billi tagħti sinjali b'saħħithom u veri fid-direzzjoni tagħhom. Mhux bħalma minna fid-divorzju, ippreżentajni almenu il-perception tan-nies naħseb li kienet akkwistajna dritt illi ma kenniex qabel u li ġejna bħad-dinja. Ma allura Ma jippermettix, ma kulħadd ikun irid jgħaddi tiegħu. Sinjura, inti kellek xi ħaġa? Xi ħaġa fundamentali nixtieq inkompli fuq tal-abbort. Għax nafu li l-partiti nafu li jaqblu ma l-Unjoni Ewropea ma taqbilx. Jiena nixtieq li mhux ma ndaħluħx hawn Malta biss, iżda nippruvaw nwafquh lilin minn Malta. U oħra hija paga waħda. Kif ser jiġu salvagwardjati id-drittijiet tal-manteniment tal-mara u t-tfal tal-ewwel żwieġ u t-tieni żwieġ? Dik u ser isir fil-każ tal-pensjonijiet. Jekk ir-raġel jitlaq il-martu min sa wara l-mewt min sa jħodha l-pensjoni, l-ewwel mara jew it-tieni mara l-ewwel mara ma tkunx intitolata l-pensjoni. Affarijiet bħal dawn li jgħinu ħafna l-familja. U nixtieq nispiċċa punt li nitolbu fil-familja, għax it-talb jgħin lill-familja Maltija u anka l-umanità kollha. Għal min forsi ma jafx, il-moviment ta' Kana li jeżisti 60 sena. Daqshekk ilha tagħmel ġid il-Knisja bil-ħafna volontira, hi wieħed minnhom bħala koppja mexxejja. Għal dawn l-aħħar 60 sena ħasaqs il-politikanti. Intom x'għamiltu? Aħna dukajnihom bil-kopja RIS, għaskapitu ta' ħin tagħna, waqt li ammirajt ħafna l-Ministru Xkembri li qed tammetti li l-Istat ma jagħmel xejn. Waqt li hija priorità, waqt li dak li taħallas it-taxxi minn butu qed iżomm sosten il-benefiċċji soċjali. Alright, l-Istat meta ħajaqtassa l-paroli u nattwaw dak li qed ngħidu. Għax paroli ngħidu ħafna. U fatti meta ġej il-liċenzja tal-karozza tiġibha bil-fors. Jekk teħel tagħmlu darbtejn tliet darbit l-eżami sakemm iġġibha. Iż-żwieġ allura qas importanti mill-liċenzja tal-karozza. Il-kors ta' Kana biss irid ikun li forsi jtihom naqra preparament il daw li jixtiequ jġibu tra parentesi il-liċenzja. Kien hawn Fadder Anton. Naħseb il-kellima kollha esprimew ruhom li rridu nirrispettaw ir-realtà. U jien naħseb irridu nirrispettaw ir-realtà. Però hemm differenza kbira bejn tirrispetta r-realtà u taqbel mar-realtà u tinkoraġġixxi r-realtà. Għax f'affarijiet oħra ma nagħmlux hekk. Jiġifieri wieħed mill-kelliema qal apparti kull value judgment. Jekk huwa apparti kull value judgment, mela kollox huwa l-istess u ma nagħmlu xejn. F'affarijiet oħra il-Ministru huwa tabib u allura nixtieq inġib eżempju mill-mediċina. Teżisti r-realtà li hawn ħafna kanser tas-sider. M'għadniex hawn ir-realtà u allura nirrispettawha, qed naw ir-realtà x'nistgħu nagħmlu għall prevenzjoni, għall screening u budget il-kanser tal-musrana. M'għadniex hawn ħafna ma irrispettajnija li teżisti imma ma rridux dik ir-realtà għax għamilna value judgment jew għamilna scientific judgment. Nistgħu ħafna tfal, ħafna żgħażagħ qed jispiċċaw mill-iskola kmieni. Qed nitkellmu fuqha, hija r-realtà. Nirrikonoxxuha, imma ma rridux u rridu nagħmlu xi ħaġa. Mela allura mhux kollox huwa xorta, jekk inġibu kollox xorta, assolutament m'għandniex nagħmlu la fuq il-familja u laqas xejn.
li xtaqt nippreżenta lil panel huwa x'qegħdin nagħmlu mill-lat ġuridiku biex nipproteġu l-familja u nixtieq nqeddilkom fuq il-mejda proposta mhux tiegħi personali ma ta' San Juan Paolo II li huwa il-proposta ta' double regime marriage illi fl-istat ikunu rikonoxxuti żewġ tipi ta' żwiġijiet għal dawk li jixtiequ żwieġ tagħhom ikun dejjemi u indissolubbli l-istat jirrispetta dik ix-xewqa ta' dik il-koppja. Ir-realtà llum bidħul ta' divorzju huwa li żwiġijiet kollha huma dissolubbli. U allura koppja li tkun tixtieq illi iż-żwieġ tagħha jkun permanenti u indissolubbli jingħata dak ir-rikonoxximent mill-istat. Hemm statijiet Amerikani li introduċuha dal-kunċett ta' double regime marriage. Ma tfissirx illi bil-fors jekk wieħed jiżżewweġ bil-Knisja Kattolika li tqis iż-żwieġ nisrani bħala rabta dejjemi, allora awtomatikament jikkwalifika bħala żwieġ indissolubbli. Jiġifieri hemm denominazzjonijiet oħrajn anke nsara li qisu żwieġ tagħhom bħala rabta dejjema u permanenti u allura meta jiżżewġu b'dak ir-rit, allura l-istat għandu jirrikonoxxi min żewġ dak ir-rit bħala żwieġ indissolubbli. U fl-Amerika jeżisti wkoll dak il-kunċett li jgħidulu Agreement of Covenant, li koppja anke jkun miżżewġin ċivilment biss anke jekk ma jemnux jekk ikunu jixtiequ żwieġ tagħhom ikun permanenti u indissolubbli dik ir-rabta at their own consent fuq ix-xewqa tagħhom l-istat iqis dik iż-żwieġ bħala indissolubbli. Thanks. Jiena mhux domanda, xtaqt nagħmel kumment fuq li qal l-Onorevoli Ministru fejn inti għad onorevoli li alla volja inti separatu divorzjat bqajt rib ta' wliedek u bqajt li isek wieħed minnhom. Fuq hekk nixtieq ngħid li naħseb illum speċjalment fi żminijiet tal-lum it-tfal tagħna m'għandhomx bżonn ħbieb iżjed, għandhom bżonn ġenituri u ġenituri tas-sew u dat tfisser li bħala ġenituri għandna nibqgħu role models anke fi żminijiet ibsin, iva anke jekk iż-żwieġ jitfarrak. Jekk ma nkunux aħna l-ġenituri li nibqgħu role models għall-uliedna li norruhom li żwieġ anka fit-tifrik tiegħu jista' jibqa' dejjemi peress li jiġifieri il-partners anka jekk jitfarrak iż-żwieġ l-spouses jistgħu jibqgħu fidini lejn il-vows li jkunu ħadu fi żwieġ tagħhom. Naħseb għandna nkunu aħna bħala ġenituri li nibqgħu il-role models ta' di għaliex inkella ġifir dat tfal minnant minn tridhom jitalmu jekk mhux minnant il-ġenituri tagħhom stess. Grazzi. Grazzi ħafna, Sinjur. Jiena wkoll riflessjoni nixtieq nagħmel. Skużawni. Semmejtu ħafna l-edukazzjoni. Jiena nara kien ikun hemm riklam ma rridx inħodha fit-tul fuq li ngħinu l-mara taħdem biex jiena naħdem mara karriera, ksirt is-cycle tommi għax ommi kienet sempliċi housewife, ġifieri m'iniex qed ngħid xejn kontra l-mara li taħdem. Però riklam kien jgħid biex tkun iktar dipendenti. Jien kont nirrabja. Għaliex aħna l-edukazzjoni tagħna huwa li nkunu interdipendenti. Kif nitgħallem jien in-nies tiegħi nirrispetthom allura nipproteġġi meta se niġi abbużata u lanqas nabbuża minnek. Jiena ħadd gost nismakom. Però ddiżappuntajt naqa' ruħi għaliex l-enfasi hija fuq x'qed nagħmlu. Il-liġijiet, definitely tajnikom il-poter u intom issa qegħdin fi stat li tagħmlu liġijiet. Però ftit rajt fuq kif nistgħu nedukaw l-impatt tagħna bħala politiċi lill-ċittadin. Jiena fejkom nara parents. Kultant inħossni bħala ċittadina orfni. Ġifieri il-weġa li hemm fuq hemm xi ħadd vera qed ifittex l-interess tiegħi. U l-interess tiegħi x'inhu? U din ir-riflessjoni nixtieq nagħmel mhux biex inkun negattiva, nispera li le, imma naħseb tajjeb li għax bħala parents ultimately hija responsabilità tiegħi li nkun aware ta' responsabilità tiegħi fuq uliedi. U intom li ħadtu dan ir-rol, ir-responsabilità tagħkom fuqna. Jiena ħadd ma jismani, kull meta jiġu xi ħadd idar iħabbat il-bib u normalment u jien niftħu lil kulħadd. U normalment ikun żmien l-elezzjoni u nieħu gost ngħid fl-aħħar ġej xi ħadd ma jisma' I'm sorry, kulħadd irid jipperswadini u nibda ngħid jien x'impatt ħallejt fuq dil-persuna. U dil-persuna x'impatt ħallejt fuqi. U żgħażagħ tagħni jiena ġejja mill-edukazzjoni, teacher u psikoterapista, ġifieri l-erja tiegħi naħdem ħafna viċin mal-bniedem. Dawn in-nies x'impatt qed inħallu magħhom il-politikant l-edukazzjoni tiegħu x'impatt qed iħalli
fost l-oħrajn. L-edukazzjoni mhix fi klassi, mhix biss laqqas kana, għandi rispett kbir lejhom u leja min għandi napprezza x-xogħol tagħhom, imma l-edukazzjoni hija ferm iktar wiesa minn hekk. Għaw xaħat rrit jaddi l-aħħar komment għaw il-fader. Għan konkludi, jekk relazzjoni permanenti tagħmel ġid biss, l-istat ma jistax jibqa' neutrali qudiema, jew ekwidistanti mis-sitwazzjoni l-oħra kollha, jrid jieħu azzjoni, mhux billi humilja lill-oħrajn, l-oħrajn irid joħsibhom ukoll. Jien għandi 4 suġġerimenti ġili għamilnihom ta' ġifieri. Korsijiet ta' tħejjija anki inċentivati l-Ingilterra sa' supermarket vouchers il-gvern biex tmur tagħmel kors qabel iż-żwieġ ċivili. Min qed joħsibhom żwieġ ċivili? Kana mhix perfetta, aħseb wara xejn kemm hu perfett. Edukazzjoni relazzjonali fl-iskejjel ta' kull livell, wara li kisru kollox anke l-Ingilterra sa qed jgħidu sma' edukazzjoni relazzjonali. Ma tistax timprovviża dik meta tiżżewweġ. Korsijiet kontinwi ta' relationship enhancement, aħna konna ġibna l-Harry Benson għaw, jien nissuġġerixxi l-Ministru jagħmel kuntatt miegħu Bristol. Efemri, jiena ma morċem, ġifieri jista' jkun id-diskors isbaħ mill-fatti, imma naħseb ta' min jara x'qed jagħmlu Bristol. U studju tal-kawżi tas-separazzjonijiet u annullamenti, meta naraw x'inhu mal-kawżi, isir pjan strateġiku biex niffaċċawhom. Affarijiet oħra kif qal Father Guder, hekk nagħmlu. Ek naraw li xi ħaġa ħażjenda sejra ħażin, nagħmlu l-istudju u nieħdu r-rimedji. Imma di paroli biss kif qalu diversi. L-aħħar kumment tas-Sinjura hemmhekk. L-ewwel ħaġa proset, però hemm ċerta affarijiet li nkwetawni għax aħna għadna t-tisħiħ tal-familja jnaqqas il-faqar. Imma tkellimna wisq fuq in-negattiv. Naħseb aħna rridu morru before that, qabel ma jitkisser iż-żwieġ, ħafna qabel, u għandi biża li iż-żgħażagħ ħafna minnhom qed jaħsbu għat-tieġ u mhux għaż-żwieġ. U mhux qed ngħinuhom jippreparaw, qed jaraw l-ewwel ħaġa id-djar l-expense tagħhom qed iġġalhom it-tnejn jaħdmu minn filgħodu sa filgħaxija laqas jiltaqgħu literalment anki fl-Rusija bil-kemm jiltaqgħu jidħlu għaż-żwieġ u mbagħad jirrealizzaw wara xi 8 snin rajjes li laqas jafu l-xulxin. Dak punt għalija validu ħafna li jekk inti ma tafx il-bniedem qabel ma żewwiġt, iż-żwieġ diġà mkisser. Anke qabel ma jiġu tfal, aħseb wara meta jiġu tfal li ħajġibu l-problemi tagħhom. It-tieni ħaġa, it-tieni ħaġa irridu naraw anki, pereżempju l-mara għal-nila biex toħroġ taħdem. Qed jiġu imħallsa brati tajbin li tagħmilha valur tajjeb li l-mara toħroġ taħdem. Jew il-mara ħad toħroġ taħdem tgħin lir-raġel u mbagħad tmur id-dar tagħmel kollox waħedha. Għax ir-raġel għadu mhuwiex maġun sfortunatament hija realtà li ħafna minnhom ma jgħinux fi żwieġ, jiġu d-dar jippretendu li jsibu kollox lest, il-mara tagħmel kollox hi u huma qegħdin jaqraw il-gazzetta jaraw it-television. U ħafna mill-affarijiet huma realtà. Jien grazzja tal-ħanin Alla iż-żwieġ tiegħi rnexxa. U r-raġel jifimni, imma fix-xogħol tiegħi niltaqa' ma' ħafna nisa li msiken u anke rġiel ġifieri li jiddispjaċihom li m'hemmx għajnuna fid-dar u mbagħad il-pressures bekk jibdew. Qabel ma jibda l-counseling u hemmhekk irridu naraw li l-marra u r-raġel l-ewwel ħajiddiskutu ħafna affarijiet flimkien qabel ma jmorru għand il-counselors u l-fizjoterapista. Sewa? L-aħħar domanda. Jekk jidħol id-divorzju bla raġuni, wieħed jista' jiżloq mir-responsabilità tal-manteniment tat-tfal u l-ewwel mara għax jista' jġib l-iskuża li m'għandix ħtija, no fault divorce, mela lanqas irrid immantni. Mela, issa l-aħħar kwarta 10 minuti għal-panel, il-kommenti tagħkom, risposti għal minn restaq xi domandi fidejkom, imma nitlobkom kif tlabna lin-nies iżommu fil-qosor. L-ewwel neċċaqt nirringrazzjakom tal-punti li qajjimtu, ġifieri kien hawn diversi kelliema u naħseb illi diversi punti li qajjimtu kienu tajbin ferm. Jiena xtaqt naqsam esperjenza qasira magħkom li għenitni ħafna fil-ħajja ta' żwieġ tiegħi u għalhekk l-ewwel punt illi ftaħt bih kien illi jiena nħoss illi mhux kulħadd ikun aware tar-responsabbiltajiet tal-obbligi u tad-diffikultajiet li se tiltaqa' magħhom meta tiżżewweġ u meta se tibda tgħix ma' persuna illi hija barranija.
Jiena meta bdejt nistudja u Malta kont ngħix waħdi. Jiena awċija. Ġejt Malta nistudja u bħal ħafna awċin oħrajn tgħix waħdek. U lanqas kont ngħix ma' ħbieb jiena, kont ngħix waħdi għaliex jiena kont inħobb nistudja kmieni filgħodu, kontrarjament ta' sħabbi li kienu jibqgħu għaddejjin il-lejl sħiħ. U għaw Malta iltqajt mal-boyfriend tiegħi, li llum huwa r-raġel tiegħi. U mill-ewwel indunajt li l-ambjent tal-familja tiegħi kif trabbejt jiena huwa differenti minn dak tar-raġel tiegħi. Jiena ommi dejjem kienet mara li taħdem, però dejjem kienet lestilna kollox. Mill-banda l-oħra r-raġel kellu l-mama tiegħu illi kienet id-dar. U l-ewwel reazzjoni tiegħi kienet kif ir-raġel se jaċċetta li jiena minix se nagħmel l-affarijiet illi qed tagħmel il-mama tiegħu. Il-fatt li jiena kont ngħix waħdi, nitna naraw din ir-realtà u bdejna nippreparaw għalija minn meta konna għadna arajjes. Tgħidli kif? Mela jien kien ikolli l-eżamijiet u ir-raġel tiegħi li diġà kien jaħdem fil-għaxija kien jixtieq joħroġ. Jiena l-risposta tiegħi kienet tkun iva mela le noħorġu. Imma jien għandi bżonn l-għajnuna tiegħek tista' tiġi taħsel il-platti. U bil-mod il-mod beda jidħol fid-day-to-day jobs li jkollok bżonn tgħin il-mara li tkun taħdem. Illum għandi raġel li biex ngħidlek li jenni ħafna jissapportjani u bis-saħħa tiegħu jiena nkun ukoll preżenti mat-tifel li għandu 8 years. Diffikultajiet ikollna, ġieli niġġieldu wkoll, ġifieri impossibbli illi qatt ma tiġġielet, però in-nanna u nibqa' nafula għal dejjem kienet tgħidli meta jkollok xi tajt mar-raġel qatt tmorru torqdu miġġildin. Thresh it out there and then. U naħseb illi daka kien wieħed mis-suċċessi li sissa tengo għadna ma' xulxin. Anki, grazzi ta' din l-opportunità illi tajtuna li nerġgħu niddiskutu. Naħseb ħarġu ħafna u koll idejat u serħu raskom li meta tkun fil-politika trabbi ftit qoxraħat mu sejħu għalih, ġifieri l-arti tiġi attakkat sempliċement għax int politiku, allora normalment ma tkun għamil ċejjek qabilta tkun għamilta ħażin. U issa drajtu koll anki meta tiġi attakkat għax tkun raġel li normalment għandek ħafna noqqasijiet. Drajnihom ġifieri fuq dawn se naħdu għalina. Probabilment huwa vera wkoll però. Jiena naħseb għamilt punt u nerġa' nirrepetih għax għandi suspett illi ma ftihemx. Jiena naħseb illi politiku għandu jippromovi ideal. Sewwa? Irrid ikollu ideali, jiena minix favur politika bla ideali, jien minix favur politika li tkun waħda sempliċement survey driven, jiena naħseb li għandu bżonn ikun hemm leadership fil-politika, inkluż allura anki fuq kwestjoni ta' ideal dwar familja. Però ovvjament il-fatt li jkollok ideal ma jfissirx illi ma taċċettax ukoll ir-realtajiet madwarek. Imma tippromovi dak l-ideal, anki b'suġġerimenti illi ħarġu hawnhekk, inkluż dawk li kienet jagħmel anki Dun Pawl ftit ilu. Ovvjament, fil-politika normalment biex tissegwi ideal trid tagħmel value judgment, ġifieri ikollok value judgment f'dak is-sens, ma kontx qed tuża f'dan il-kuntest il-kelma. U ovvjament irridu nitkellmu ħafna anki fuq it-tisħiħ tar-relazzjonijiet illi qegħdin ngħixu illum. U naħseb illi saru affarijiet wieħed jista' jgħid li mhux biżżejjed, imma anke titkellem fuq family friendly measures, jekk titkellem fuq child care, dawn huma kollha affarijiet biex inaqsu peace sewwa minn fuq families jekkux l-ideali jew le wieħed trid jara kif jista' jtejjhom, kif jista' jagħmel aħjar. Imma huma affarijiet biex jindirizzaw propjament materji bħal dawn. Naħra ġenajt, grazzi lil kulħadd. Nirringrazzjak. Għamilt perjodu ngħix waħdi. Tallimt nagħmel kollox. U llum għadni nagħmel ħafna maġġoranza tal-affarijiet id-dar. U ma jiddispeċinix li minkejja il-ħin impenjattiv minn filgħodu flaxija, xorta waħda insib il-ħin biex nagħti is-sem tiegħi id-dar ukoll. Ħanaqbad fuq żewġ punti malajr għax naħseb illi hemm bżonn illi nittakilhom malajr.
forsi kien hemm kummenti oħra inħalli forsi Debora ikollha ċans imma huwa twil ħin, il-ħin li ikun twil ħafna biex attwalment nirrispondu kollox. Naħseb żewġ punti importanti li ma semmewx. Waħda minnhom il-boom fil-prezzijiet tal-proprjetà u li llum biex tmur tikri titħallas parti sostanzjali mill-paga tiegħek illi qed taffettwa id-dħul ta' diversi familji Maltin u għawċin u ftit li xejn attwalment qiegħed isir fuq dan. Il-kwestjoni ta' min iżewweġ fil-Knisja ikun hemm liġi illi attwalment ma jistax ikun indissolubbli. Waħda mill-affarijiet l-ewwel għaw test case hawn Malta illi waqqa dak il-każ. Kien hemm talba fil-qorti u twaqqat. It-tieni tmur kontra l-Qorti Ewropea. Kien hemm deċiżjonijiet fil-passat anke kawżi kontra l-Gvern Taljan illi attwalment il-Qorti Ewropea waqgħathom u kellhom jirtirawhom. Jiġifieri attwalment dak li ġiet suġġerit mhuwiex legalment possibbli la fil-Kunsill tal-Ewropa u laqqas l-Unjoni Ewropea u laqqas fil-Qorti Kostituzzjonali Maltija. Il-sitwazzjoni l-oħra hija l-kwistjoni ta' realtà. Ir-realtà hi dik li għandi konferenza. Għandi konferenza ġewwa u diġà niddiskutu il-problema ta' teenage pregnancies. U waħda mill-affarijiet hija ir-realtà hi dik li huwa ideali li tgħid isma' inti sakemm tkun fi żwieġ għandek toqgħod il-bot minn relazzjonijiet sesswali, ir-realtà hi dik li allura rridu naraw. Apparti li nkomplu nagħmlu l-astinenza, imma fl-istess ħin irridu nqgħu għal-realtà ta' dak li illi attwalment irridu morru għal sexual education. U irridu kunu sexual education mod miftuħ u preparazzjoni taż-żgħażagħ tagħna. Dwar il-kwestjoni li l-Istat m'għamel xejn. Jekk kelli nellenka l-Istat x'għamel kollu ġewwa pajjiżna biex attwalment illum għandna s-soċjetà li hi ikkomparata ma' soċjetà ta' 20 ta' snin ilu, naħseb għandna soċjetà li qed gawdi saħħa b'xejn, edukazzjoni b'xejn, pensjonijiet, benefiċċji illi qed naħdmu biex neredikaw il-povertà. Jekk nibda b'sitwazzjoni sħiħa, ma nispiċċaqat, bħalma ma nispiċċaqat jekk kelli ngħid il-Knisja x'għamlet matul iż-żmien għas-soċjetà Maltija biex attwalment f'ċertu setturi kienet il-pajoniera u mbagħad eventwalment il-Gvern għamelu wkoll u f'ċertu każi kien hemm partnership ukoll bejn iż-żewġ naħat u naħdmu fit il-ħin kollu għal ġid tas-soċjetà. Ħanibda minn punt żgħira, forsi hawn punt wieħed illi ma naqbilx mal-Ministru. Vera li l-Istat għamel ħafna matul is-snin, pensjonijiet u saħħa, eċetera. Però jekk għandna l-ogħla rata ta' tifrik ta' żwieġ illum, ma kienx qed jagħmel l-affarijiet li kien bżonn jus li jagħmel biex iżomm il-familja iktar maquda. U allura naħseb illi rridu nirrikonoxxu da u naħdmu biex nibdlu s-sitwazzjoni u dak li hu importanti ntuh importanza. Naqbel ħafna mal-fader li kienet jgħid għandna nagħtu importanza lir relazzjonijiet permanenti, naqbel fuli, jiena naħseb illi iktar ma nagħtu dik l-importanza lir relazzjoni permanenti u kemm jista' jkun naħdmu għaliha, naħseb illi ġid biss inkunu qegħdin nagħmlu fil-pajjiż. Jiena ta' xejn ma nista' nistaħbam kien kulħadd jassoċjani ma' dħul tad-divorzju f'Malta, però ma jfissirx illi ma nemminx illi relazzjonijiet permanenti huma l-aħjar relazzjonijiet illi jista' jkollok ġifieri fis-soċjetà. Rigward is-sinjura li qalet rigward l-abort u l-sitwazzjoni tal-Ewropa, iva intendi li naqbel miegħek, mhux biss importanti jekk inkunu nemmnu f'xi ħaġa illi naraw illi f'pajjiżna ma tkunx u għalhekk kien iddispjaċini darba meta kont smajt politiku Malti li barra minn Malta bażikament kien qal imma li ta' barra dik m'għandix taqsam magħna l-kwestjoni tal-abort aħna tagħna rridu naraw le. Naħseb li dik xi ħaġa li jekk inti tkun temmen fiha bħalma hemm affarijiet oħra li forsi ħadd ieħor jemmen fihom għandek taħdem għalihom dejjem. Il-kwistjonijiet ta' rigward il-manteniment l-ewwel żwieġ it-tieni żwieġ. Sfortunatament manteniment li tfal m'għandekx bżonn żwieġ u tieni żwieġ. Jekk inti għandek tfal jista' jkollok tfal barra żwieġ minn 3 nisa differenti, trid mantinihom kollha. So dik ma tidħolx fil-kwistjoni mhux xorta titmantnihom, xorta trid tmantnihom. Jiġifieri mhijiex dik mhijiex l-obbligu huwa lejn u lit.
Rigward mantenimenti ħadna precautions, pero naħseb hija xi ħaġa iktar legali u fil-pensjonijiet ukoll fil-liġi hemm kif tinqasam il-pensjoni. Is-sinjura naħseb l-istess sinjura għamlet il-punt kemm importanti t-talb, jiena ntendi li naqbel, jiena nemmen ħafna, hija xi ħaġa forsi personali, spiritwali tiegħi, imma ntendi li naqbel ħafna li t-talb huwa importanti. Ovvjament, it-talb hija xi ħaġa wkoll daqsxejn personali, ma tista' tobbliga l-ħadd li jitlob, però il-fatt li jiena personalment inħoss li hija xi ħaġa tajba u speċjalment meta ssir fil-familja u meta ssir bejn nies li għalihom huwa importanti s-sagrament ta' żwieġ naħseb li dik hija xi ħaġa tajba. Is-sinjur li qal ta' kana x'qed jagħmel l-istat, naħseb li iva bħala stat għandna nagħmlu affarijiet li ma jkunux relatati ma' ta' kana, għaliex aħna rridu wkoll nikkejterjaw għal nies li mhumiex forsi reliġjużi. Imma il-preparazzjoni hija iva. Il-preparazzjoni hija importanti. Rigward il-punt del-waqt nagħlaq tal-value judgment, naqbel ħafna ma' Father Guder, value judgment naħseb li inħoss li huwa importanti li tagħmlu. Trid tagħmlu, value judgment huwa importanti f'kollox. Issa mbagħad x'inhu l-valur li inti qed tipprova tipproteġi tista' ma taqbilx, però li jsir il-value judgment is of the essence, għax inkellhom ma naħseb li nkunu rridu naslu mkien. L-aħħar is-Sinjur Temmek qal fuq id-double regime tal-marriage. Naf li hemm stati fl-Amerika li għandhom dan id-double regime, personalment intendi li ma naqbilx miegħu u ngħidlek għalfejn żewġ raġunijiet. Jekk inti min jidħol fi żwieġ ħanamlu two-tier, min jaqbel fi żwieġ permanenti li ma tista' tpoġġi ħafna nies f'ħafna problemi u nħoss li min jemmen f'dak it-tip inħossa li mhijiex kompatibbli li ma jaqbilx allura li dak it-tip ta' żwieġ m'għandux laqas ikollu separazzjoni għaliex inti tħalt f'xi ħaġa permanenti, tħalt fihom, imma r-realtà ma naħsibx li tippermetti. Naħseb illi għandu jkun bħalma għandna llum li jekk trid iż-żwieġ tiegħek u taħdem għalih u huwa importanti jekk tridu jkun indissolubbli iż-żewġ persuni bejniethom, ħadd mu ħajwaqfek mill-iżwieġ tiegħek ikun indissolubbli. U dik hija tajba. Min sfortunatament u ngħid sfortunatament ta' xekk inħoss. Jiena separata u divorzjata wkoll. Imma sfortuna. Jiena naqbel ħafna ma' żwieġ permanenti u hija sfortuna kbira meta jkollok żwieġ li jitfarrak. Meta jkollok dik is-sitwazzjoni, allura hemm bżonn li nikkejterjaw għan-nies bħala stat li jemnu fiha. Bħala l-aħħar sentenza, bħala knisja, iż-żwieġ indissolubbli hija naħseb waħda mill-isbaħ affarijiet illi għandha l-Knisja. Il-żwieġ bħala sagrament għandu dik id-debt illi żwieġ tal-Istat ma jistaqqat ikollu. U naħseb li dik hija importanti. Konna ngħidu għall-ambjent li jekk jinqeretu, ninqerdu aħna. U naħseb bl-istess mod nistgħu ngħidu li jekk tinqered il-familja nispiċċaw aħna. Għalhekk ejjew preċiżament nagħtu każ tas-sew it-tisħiħ tal-familja naturali, it-tisħiħ tal-familja permanenti bejn raġel u mara, billi fil-konkret diġà minn età bikrija kif semma Dumpaw naqbel ħafna ma' suġġerimenti tiegħu fl-iskejjel tagħna fil-livelli kollha ndaħlu l-family studies, il-relationship skills u anke l-ġenituri mhux biss li nagħmlu l-parental skills permezz tal-appoġġ u setqa, imma anke nagħmlu relationship skills. Relationship skills għal koppja biex huma jkomplu verament jikbru fil-relazzjoni tagħhom. Naħseb jekk nieħdu daw il-konklużjonijiet li anke propona Dumpaw lina llejla tkun xi ħaġa tassew riżultat tajjeb ta' benefiċċju kbir għall-familji tagħna, għas-soċjetà u għall-Malta kollha. Grazzi lil kulħadd. Grazzi ħafna lil mestednin kollha tagħna, grazzi ħafna lil kull min għamel intervent mill-udjenza. Naħseb lan tas-serata tal-lum intlaħaq bażikament kien dak li nistimulaw id-diskussjoni li kellna llum. Idealment forsi titkompli wkoll u tespandi fuq livell aktar nazzjonali, kif diġà hemm imma forsi din tikkontribwixxi u nistieden lil kull min oġbitu tip ta' format li kellna llum jerġa' jattendi għal laqgħat futuri li s-segretarjat tal-lajċi għandu pjan biex jagħmel. Grazzi ħafna lil kulħadd. Grazzi ħafna l-ewwel net il-Benġi u l-Matteos. Grazzi lilkom, onorevoli, grazzi lilkom lilek Father Joe, grazzi wkoll lilkom, onorevoli wkoll ġifieri. Xtaqt tifkira żgħira ħafna tal-lejla, b'ringrazzjament hija
l-eżortazzjoni tal-Papa Franġisku l-Evangelii Gaudium dwar il-ferħ tal-Evangelju. Nixtiequ nistgħu nagħtu waħda li kulħadd, però nissuġġerilkom anka jekk tistgħu issibu anka fuq l-internet bil-Malti b'xejn. Kif? Ejwora, ġibi kulħadd. Jiena unalaqdin waqt il-diskussjoni punt li baqa jberren il-ħin kollu u sejjer bieħ żgur il-lejla kien forsi xi ħaġa li żgura għandna bżonn f'dal pajjiż meta bdejna nitkellmu fuq familja naturali, familja hekk, jidher ċar li m'għandniex kunsens nazzjonali fuq verament x'inhi l-familja. U anke jekk illum nilħqu dal-kunsens fuq x'inhi l-familja, jgħaddu 5 snin oħra, 10 snin oħra, u jinbidel ir-realtà hemm barra. Nerġgħu nfittxu kunsens ieħor, pereżempju, jekk tidħol l-idea tal-poligamija, pereżempju. Allura nerġgħu nfittxu kunsens ta' x'inhi l-familja 10 snin oħra. Jiġifieri jiena mhux biex iwiġbu issa biex noħduha magħna, jiena żgur ħa noħodha miegħi illejla. Grazzi ħafna, grazzi mill-ġdid lilkom u napprezzaw. Grazzi.